B'investiment ta' miljun u tliet ewro tlestiet triq il-President Anton Buttigieg Fiż-Żejtun. B'tul ta' aktar minn kilometru, din hija rotta li minn id-Deheb twasslek lejn in-naħa t'isfel taż-Żejtun. Biex din it-triq inbniet mill-ġdid intużaw kważi 6800 tunnellata ta' asfalt, saru 3.7 kilometri f'servizzi taħt l-art u nbnew 2.4 kilometri ta' bankini ġodda. Dwar dan tkellimna mal-Uffiċjal tal-aġenzija Infrastruttura Malta Noel Vella. Għamilna network sħiħa ta' tranġar u titjib ta' servizzi fejn jidħol dranaġġ, titjib tal-ilma u telekomunikazzjoni wkoll. Fosthom ukoll għamilna segregazzjoni bejn il-karriġġati. Biex kun hemm titjib, ovvjament ma jkunx hemm ċertu overtaking li kien isir ma' żminijiet. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta, Fredrika Zoppardi, spjega kif din it-triq hija waħda mill-mijiet li saru minn din l-aġenzija. U dan huwa waħda mill-mijiet ta' toroq li diġà lestejna fl-aħħar xhur u anke mijiet ta' toroq li qegħdin naħdmu fuqhom bħalissa. Din hija triq biex nitek residenzjali, imma parti toroq residenzjali qegħdin naħdmu wkoll fuq proġetti kapitali u qed naħdmu wkoll fuq toroq rurali. U allura x-xogħol tagħna dak li anke ġimwiet li nagħmlu tibdil sħiħ fl-infrastruttura tal-pajjiż dak qegħdin inwettquh. Din it-triq hija waħda minn kullana li saru fiż-Żejtun f'dawn l-aħħar sentej b'investiment ta' aktar minn 8 miljun euro. Ewlenin fost dawn hemm triq l-aħħar ħbit mit-toroq magħrufa bħala taċ-Ċawsli.